Fl-ibħra Maltin instab Xini ta' żmien il-Feniċi li jmur lura għal 700 sena qabel Kristu. Ix-Xini mhux akbar minn 50 pied instab 120 metru taħt il-baħar madwar mil il-bogħod mill-gżira Għawdxija. Madankollu ma ġiex iżvelat il-post eżatt. Il-professur Timi Gambin spjega li din hija sejba ta' sit importanti u uniku għaliex huwa l-eqdem Xini mgħarraq li qatt instab fil-Mediterran ċentrali. Huwa qal instabu 7 tipi ta' ġarar minn pajjiżi differenti u spjega li taħt ir-ramel hemm madwar 2 metri ta' arkeoloġija inkluż partijiet mix-Xini. Il-professur Gambin li kien qiegħed jitkellem f'konferenza tal-aħbarijiet mal-Ministru tal-Kultura Fl-Ibħra qal li nġibdu il fuq minn 8,000 ritratt u spjega x'qed isir bħalissa. Bħalissa daw il-kollegi tagħna Franza qed jaqdu daw ir-ritratti f'image li huwa ta' 3D u meta dan ikun lest aħna nkunu nistgħu nużaw dan il-3D image biex nippjanaw mhux biss l-aspett arkeoloġiku, nkunu nistgħu nistudjaw aktar fid-dettall il-ġarer eċċetera, imma wkoll nkunu nistgħu nibdew nippjanaw il-futur ta' dan is-sit. Minħabba li l-Feniċi kienu negozjanti u kienu jivvjaġġaw minn pajjiż għal ieħor jista' jkun hemm ġarar li huma minn Malta stess. Ix-Xini kien iġġor iżjed minn tunellata ġebel ta' tħin u kien jieqaf f'postijiet differenti biex isir il-beħ u x-xiri. L-oġġetti instabu preservati tajjeb ħafna u huma evidenza ċara tal-attività marittima tal-Feniċi madwar il-Gżejjer Maltin. Ir-rettur tal-Università Juanito Camilleri qal li dan il-proġett jinvolvi sejba importanti ħafna l Malta u proġett interdixxiplinarju li jinvolvi dipartimenti differenti tal-Università. Żied li dan hu proġett internazzjonali li fih qed jikkoperaw universitajiet barranin. Is-sit qed ikun esplorat minn Gropland Project u ġie skopert waqt li kien għaddej xogħol fuq proġett tal-Università ta' Malta biex tiġi żviluppata sistema ta' 3D li tgħin lix-xjentisti jagħmlu xogħol taħt il-baħar b'aktar effiċjenza. Il-Ministru Fl-Ibħra li rringrazzja lill-esperti tax-xogħol li qed isir temm jgħid li x-xewqa tal-Gvern hija li dan is-sit ikun aċċessibbli għall-pubbliku. Iżda qabel trid issir konsultazzjoni mal-esperti biex tittieħed l-aħjar deċiżjoni possibbli.